Skema ġdida bl-isem ta' Beverage Container Refund ġiet imnedija l-ġimgħa filgħodu fejn sal-aħħar tas-sena 2019 il-kontenituri kollha tax-xorb se jkunu qed jiġu riċiklati. Dawk li jkunu parti minn din l-iskema jirċievu 10 ċenteżmi ma' kull tip ta' flixkun. Din se tkun qed twassal l-ekonomija tar-riċiklaġġ aħjar. Il-materjal kollu li se jinġabar se jkun qed jiġi separat biex wara jiġi riċiklat u jinħoloq prodott ġdid. Resource Recovery and Recycling Council inħoloq biex jaraw li din is-sistema taħdem kif pjanata. F'Malta se jkun hawn madwar 350 magna li tirriċikla l-kontenituri. Wieħed kapaċi jeħel multa ta' bejn 5,000 euro u 50,000 euro, jew saħansitra 6 xhur ħabs jekk ma jsirx il-ħlas mitlub. Kollox dan mistenni li jġib nuqqas ta' terz minn l-iskart kollu ġenerat u 95% f'nuqqas ta' skart tal-kontenituri. Dan hekk kif bħalissa minn 200 miljun flixkun madwar 15% biss qegħdin jiġu riċiklati. Filwaqt li sal-2020 50% ta' karti plastik metal u ħġieġ irid ikun qed jiġi rriċiklat.